L-MRI scanner fir-residenza San Vincenz de Paul li ġie inawgurat fid-9 ta' April li għadda diġà ntuża biex saru aktar minn 1000 test u r-ritmu mistenni jiżdied ukoll fix-xhur li ġejjin. B'investiment ta' 1.8 miljun euro dan is-servizz mhux limitat għall 1500 resident f'San Vincenz biss, iżda wkoll għal pazjenti fil-komunità ta' 60 sena jew aktar. L-introduzzjoni tal-makkinarju tal-ogħla kwalità ta' tip 1.5 Tesla li jippermetti dijanjosi aktar preċiża u investigazzjonijiet aktar komplessi jagħmel parti mill-Istrateġija Nazzjonali tas-Saħħa, inkluż b'aktar kura speċjalizzata fil-komunità, jiġu indirizzati l-listi ta' stennija u titnaqqas il-pressjoni fuq l-Isptar Mater Dei. Id-Diagnostic Imaging Unit DIU f'San Vincenz permezz ta' investiment ta' madwar 5 miljun euro f'dawn l-aħħar 3 snin, apparti l-MRI issa qed joffri wkoll magni u servizzi ta' X-ray bone density, CT scanner, 3 ultrasounds u portable X-ray machine li tintuża dirett fis-swali tiegħu. Eżami tal-MRI li hu meqjus bħala l-aktar dettaljata soft tissues jista' jvarja minn 12 minuta għal siegħa u bħalissa s-servizz qed jingħata kuljum mis-7 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija u jsiru mal-20 eżami kuljum. Tkellimna mal-kap tal-istess dipartiment responsabbli Terence Cesarelli spjeganna kif palissa hemm 10 radiografi li nataw taħriġ fuq il-magni kollha disponibbli u qed jantiċipaw li jżidu s-servizzi. Issa ħanibdew il-fażi li jmiss li tinvolvi nżidu iktar in-numri għax issa għandna iktar effiċjenza, għandna iktar nies li huma tajbin f'xogħolhom ħanejtek u ħanżidu wkoll l-ispeċjalizzazzjoni. Infatti, fix-xahar id-dieħel, Settembru, ħajkonna speċjalista li jiġi minn barra biex jallimna nagħmlu eżamijiet oħra li huma aktar komplessi tal-MRI, ħalli fil-ġimgħat li ġejjin ukoll nżidu l-ispeċjalizzazzjonijiet ta' eżamijiet li jsiru hawnhekk. Cesare stqal li l-għan prinċipali aktar minn numru ta' eżamijiet li jsiru kuljum u li l-pazjenti jingħataw servizz holistiku u ta' kwalità. Dan waqt li wkoll qed tingħata attenzjoni kbira lejn l-ambjent fejn tingħata l-kura speċjalizzata grazzi għall-investiment kbir li sar mill-Gvern u għal mod kif il-ħaddiema jaħdmu b'dedikazzjoni kbira bħala familja. Fl-ħarnet irrefera għal proġett ta' bini tal-isptar ser temm iżammit bi 300 sodda li jinsab fl-istadju tat-tender u li se jsir fis-sit tal-parkeġġ Biswit. Tenna li hemmhekk imbagħad tiskatta t-tieni fażi għat tkabbir tal-istess dipartiment tar-radjoloġija.